Ħabta u sabta l-gvern iddeċida li jagħlaq iċ-Child Care Center illi kienu jagħmlu użu minnu l-ħaddiema tal-Isptar Materdi. Diversi ħaddiema spiċċaw maħsuda bl-aħbar illi natatilhom il-Ministeru tas-Saħħa hekk kif mingħajr ebda spjegazzjoni dan qabad wara iċ-Child Care Center li kien infetaħ propju għal dawn il-ħaddiema li jaħdmu sigħat twal minn gvern nazzjonalista. Net News tkellem mal-President tal-Unjen tal-Infermieri Wiebel Paul Paċi li spjega l-adab ta' dawn il-professjonisti u ġenituri. Il-ġimgħa li għaddiet kisgħu bieret il-Ministeru ddeċida li jagħlaq iċ-Child Care Center ta' Mater Dei. Informaw l-impjegati ta' Mater Dei fosthom nurses, radiographers bl-aħbar ħażina u dawn ovvjament inħasdu għax biex issib Child Care Center ta' żmien qasir alternattiv kienet ħafna diffiċli għalihom. Paul Paċi insista li l-Ministeru ma tarda risposta dwar li ma raġuni dan iċ-Child Care Center se jkun qiegħed jingħalaq beluf ta' ħaddiema issa spiċċaw b'sitwazzjoni diffiċli ħafna fuq ħoġorhom. Meta aħna bħala Union ċempilna il-għala ittieħed deċiżjoni bħal di, meta nafu li hemm 5,000 ruħ l-isptar ħafna minnhom irabbu tfal, ma ngħatajniex bħala MUMN spjegazzjoni ta' xejn. Aħna rajnija verament xi ħaġa li ma kellix loka, servizz importanti llum li jkollok Child Care Center fl-isptar meta taf li għandek kważi belt żgħira ġo Mater Dei. Paul Paċi insista li minkejja l-ħidma sfiqa u kontinwa tal-professjonisti tas-saħħa xorta waħda mhumiex stmati kif jixraqilhom. Il-Ministerju għal raġuni li ħadd ma jafa għax anke meta saqsejna u ktibt jien personalment il-Ministru bajna mingħajr tweġiba. Ġifieri tara kif il-ħaddim ġol-isptar huwa stmat, sfortunatament. President tal-MUMN insista li l-Unjen qed tappella sabiex sakemm jinstab child care adekwat għall-eżiġenzi ta' dawn il-ħaddiema li jagħmlu sigħat twal ix-xogħol huma jaħdmu fuq bażi ta' telework bilan illi jkunu jistgħu joqogħdu ma' wliedhom. Qed li tolbu lil ħaddiema li ġew mtlaqta ħażin bid-deċiżjoni huma u t-tfal tagħhom biex almenu tkomm xi forma teleworking għax dawn ma jistgħux iħaddu tfal id-dar. U s-sitwazzjoni qiegħda tal-imod li qed jgħidulna li biex ifittxu isibu Child Care Center disponibbli hemm minnhom waiting list sa jannar. Ġifieri dawn tista' tgħid jekk ma jsibux kien fejn jaħdmu għandhom sa jannar ikollhom jaħdmu bit-teleworking. U tat-turi noqqas kbir minn għata Ministerju li tieħu deċiżjoni mill-lum għal-għada mingħajr ma tara id-diffikultajiet li jinsabu fihom il-ġenituri u t-tfal. Meta dawn qed jagħtu servizz impeccabbli lil marit. Inevitabilment huma diversi l-persuni f'dan is-settur li qed jissuspettaw li din ma hija xejn ħlief budget cut oħra min-naħa tal-Gvern fejn wara li qata' miljun euro mir-riċerka tal-Università ta' Malta u għażel li jnaqqas l-investiment fl-edukazzjoni issa ddeċieda li jdura l-professjonisti tas-saħħa fejn mossa ta' din il-kwalità qed tiġi interpretata mill-ħaddiema stess bħala waħda li jekk m'għandekx ma mitħalli lil uliedek dan ix-xogħol m'għadux jottalik.